Din is-sena rekord ta' ftit aktar minn 157,000 ruħ ħadu t-tilqima kontra l-influenza. Din l-informazzjoni ħarġet mill-awtoritajiet tas-saħħa. Nifhmu li l-pandemija għanqlet iżjed lin-nies biex imorru biex jieħdu l-vaċin għall-influenza. Fit-tweġiba parlamentari d-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn ikkoreġa lid-Deputat Nazzjonalista Claudette Buttigieg dwar it-tilqim tal-influenza. Chris Fearn spjega li sabiex jilqa' l-imxija tal-influenza din is-sena l-Gvern xtara u importa lejn Malta 225,000 tilqima tal-influenza. Qal li 25,000 minnhom kienu forma ta' spray fl-imnieħer li jintużaw għat-tfal. Ġifieri minn nhar it-tnejn li ġej fiċ-ċentri tas-saħħa kollha fil-ħinijiet ta' matul il-ġurnata, il-ġenituri jistgħu jieħdu tfal bejn 3 snin u 18-il sena, tfal u żgħażagħ, biex jieħdu t-tilqima tal-influenza mhux b'injection imma bi spray mingħajr ħlas waqt il-vakanzi tal-miliet. Fil-kuntest li jeħtieġ tieħu żewġ dożi tat-tilqima l-influenza, il-Ministru għas-Saħħa ċara li mhuwiex minnu li tfal u trabi ħadu l-ewwel doża ta' tilqima ta' ditta u t-tieni doża ta' tilqima ta' ditt oħra. Dan wara mistoqsija oħra tad-Deputat Nazzjonalista Claudette Buttigieg. Minflok Chris Fearn qal b'mod ċar li dawk it-tfal u trabi kollha li kienu ħadu l-ewwel doża tat-tilqima tal-influenza f'Ottubru fil-fatt ingħataw it-tieni doża b'tilqima tal-istess ditta. Qal ukoll li sa tmiem il-ġimgħa l-oħra, it-tilqima tal-influenza kienet miftuħa biss għal persuni vulnerabbli. Saħaq li sal-ġimgħa l-oħra mill-225,000 doża tat-tilqima tal-influenza intużaw 131,052 doża għal persuni vulnerabbli. Aċċenna li dan it-tilqim huwa offrut kollu mingħajr ħlas. Id-Deputat Prim Ministru fakkar li s-sena l-oħra li se dak iż-żmien kienet sena rekord floti ta' tilqim tal-influenza, il-Gvern kien xtara 100,000 doża li minnha nataw 89,000. Chris Fearn qal li bħalissa t-tilqima joffruta lil Maltin u l-Awċin kollha mingħajr ħlas.